B'investiment annwali ta' madwar 6 miljun euro, il-Gvern qed jintroduċi fuq il-formularju nazzjonali Mediċina Moderna fil-ġlieda kontra l-insuffiċjenza tal-qalb, f'pass importanti ieħor li se jara mal-4,000 pazjent jibbenefikaw minn titjib sinifikanti fil-kwalità tal-ħajja tagħhom. F'konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta wara nofsinhar, il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġewetiena Bela spjega kif din il-mediċina innovattiva bl-isem ta' Intresto tirrappreżenta żvilupp kruċjali fit-trattament ta' kundizzjoni kronika fil-kardjoloġija u nnota li dan it-trattament diġà qed jintuża b'suċċess f'diversi pajjiżi u issa se jkun disponibbli wkoll fis-sistema pubblika Maltija bħala parti minn viżjoni usa tal-Gvern li jiżgura aċċess għal mediċini moderni u effettivi. Il-mediċina se tingħata fi 3 dożi differenti, adattati skont il-kundizzjoni u r-rispons tal-pazjent, waqt li indikata b'mod partikolari għal dawk il-pazjenti li ma jirrispondux biżżejjed għal terapiji standard oħrajn. Din hija mediċina l-Intresto li hija magħmula minn 2 mediċini differenti magħquda f'pillola waħda u taffettwa s-sistema ormonali tal-ġisem li tikkontrolla l-pressjoni u tikkontrolla parametri oħra tal-qalb. Il-pazjenti li jibgħatu b'heart failure, l-insuffiċenza tal-qalb, jibbenefikaw ħafna minnha. Il-proċess ta' akkwist jinsab fl-aħħar fażijiet filwaqt li l-introduzzjoni tal-mediċina se ssir b'mod gradwali u taħt monitoraġġ biex tiġi żgurata sostenibilità u effiċjenza fis-servizz tas-saħħa. Il-Ministru ringrazzja lit-tim mediku mmexxi miċ-Chief Medical Officer Dr. Clarence Paċ għall-ħidma tagħhom biex din l-inizjattiva ssir realtà. Mediċina innovattiva ta' dan it-tip isservi biex tipprevjeni kif qed tgħid inti ammissjonijiet fl-isptar. Jiġifieri all in all, kollox ma kollox, l-introduzzjoni ta' din il-mediċina ħatwassal biex is-sistema tas-saħħa tagħna tkun iktar sostenibbli. Fl-aħħar nettu tenna li dawn il-miżuri huma xhieda tal-impenn kontinwu tal-Gvern li jinvesti f'sistema tas-saħħa pubblika li toffri tama, kwalità u ekwità lil kull pazjent, speċjalment dawk li jgħixu b'kundizzjonijiet kroniċi.